Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Il-kumplament ta' l-odwa tajba u nilqawkom għal-espresso ta' l-lum il-ġima 10 mix-xar ta' frar u kem jina u kem Agnes il-lum omna xorta. Public holiday. L-lum public tiġi u national. Le, public holiday. Public, mux festa nazjonali. Sebastian. Yes. Good morning. Good morning. Għajim nik minni xorta il-lum. Mello, festa. Kenna nġu. Sessa jirinna tajib dal-odu. Għanna xie arnit. Għanamlu spaghetti bil-arnit u għanamlu beef burger bil-ċanga talon friska, crispy parma hemm u foie gras. Alright, ma l-għamna u nuftidi għor nitħlu naqra. Mxa saqsiħġi ni foie gras. Għaxti ġa saqsiħtu? Saqsiħtu offer. Offer. Alright. Għat li ti konta dek tamel. Għaxi s-soltu, inti. Isma kolli xina għal-isplik masnini jgħidli, ta' xo zaħid l-isplik ġdijt illu. Għandek tikka zaħira. Mela, minna unu ftit tal-ħini għu. Għasċas nirranġa xari ma tani, għara naqra. Muxint omtar ta' s-festa. Għasċas nirranġa xari. Nsek omt kmini, xorta. Ullum public holiday, missek tajtili. Naw, għuraw il-festa tajba, li daw kolla li jisimom. Paolo. Jow Paolo, jow Paulina, jow Paula. Nafwi ħedin, Paolo, minn Birker Kara. Għanna l-Paolo tal-kottoniera. Ejwa. Nselmu l-dawk un auguru l-għum il-festa tajba l-dawk kolla illi illum edin jitxelebraw il-festa taħħum tajjeb. Allura minn qalbna il-festa tajba. Minn għun uftitiħor il-personalita taħna l-lum. Uwa? Owen Bonnici. Ta? Ta' show it off. Ta' show it off. Kedda sfiħa. Kumpatija uwi. Kedda tafx kedda tajtni u. Għastiġa jena. Le. Għalix? Metli xakku xoqu inta xoqu itof jow il-ministru jow xawat li moħi. Għalix kedda ħat? Ommi xari kull. Xkedda ħat, nejti? Għax metlix mill-la u għallim u ħedġej. Għalix kedda ħat xam il-sfeċi għal? Il-ħat għam il-ġiskriptijiet. Mela, Agnes Corner il-lum ma' Owen Bonnici, insomma, għandi ħafna mis-soqsijiet preparati għalih. George siġa beda jitħab bil-pastiz dal-ħodu, George, eh? Tal-festa, eh? Kullħat taddej bil-pastiz din il-ġimma. Ejwa, ġimma sħiħi, l-om jgħidu bih dal-pastiz. Għalluħ, pastiz! Kullħat taddej bil-pastiz, ġimma sħiħa. Da' il-weekend il-li għadda, u insomma, ma' tul-dawn il-jiem. Intant, mela, tinsawx tibatunna. SMS fuq 506-1-501-3-5013. Daw kolla li xie uħdu sem fil-kompetizjoni tana bieċċansi li terbħu saqqu valur ta' 1225 euro. Tissaw tibatunna SMS. Importanti ħafna, ħafna ħafna, illi fl-SMS tgħidulna l-isem u l-kunjom. Issa mbagħad jekk tridu tikbu xi kumment tajjeb. Feel free. Feel free, eżatt. Imma l-importanti li tikbu l-isem. U il-kunjom għalli jek titħlu finalisti għahna nkun nissaw inċemplu l-kom ukoll. Mela ħadd ġejja miegħek fil-ċina? Omur inti. Eh, mhux ġejja miegħek. Kif tgħidli jew mhux inti. Ħanibdew, biex se nibdew, Sebastian. Nibdew bl-istuffat tal-qarnit, bis-sos tal-qarnit. Bis-stuffat tal-qarnit, mela ħanitlob id-direzzjoni tuna r-riċetta tal-aġin bil-qarnit. Ħalli it-telespettaturi tagħna importanti ħafna li taqra li dejjem tħallu lapes u karta ħdejkom. U dejjem tniżlu l-ingredjenti illi aħna ikonna matul il-kċina tagħna. Aġin bil-qarnita mediterranja friska. Ara ġib xi ħaġa tal-Mediterran. Għax is-soltu dejjem xi ħaġa jew mill-Kanada jew mill-Kanada jew mill-Skozja. Mill-Awstralja. Aħe! Frisk mill-Awstralja. Mill-Awstralja? Ejja dak. Kif jista' jkun frisk mill-Awstralja? Dak biss idhom ġej 24 siegħa kieku. Mela. Jibqa' frisk. Jistedna naqra. Isma se tgħidu li rridu naqra u r-riċett, issa ngħidu di tal-Awstralja. Mela, għandna bżonn qarnita ovvjament li ħanamlu l-aġin bil-qarnita Mediterranja. Salsa tat-tadam u x'hekk. Karfusa, basal, tewm, werq aranda, melħ u bżar u aġin frisk. Issa ġin għamel il-gosti illi wieħed jixtieq. Infakkarkom dejjem. Illi r-riċetti tagħna jkunu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, hawnhekk għandi
البصله والكرفوسه والتوابل توش تستي عشان الزيت غير ما يمرش يولا اش داك بلاك اكسبيريانس وين ما تنشنا امك فايت البصله الكرفوسه التومه وير ارانت والزيت ملا البصله الكرفوسه وير ارانت والزيت والزيت Umbat il-qarnita l-ewwel għallejta 45 minutes ġolma mila, immarinajta ġo żejt u naqra balsamic vinegar, din naqra żejta kienet tista' ma tagħmilx din il-proċess. Ma tiġi marinat l-oġġett jiġi naqra aktar bit-tom. Imbagħad għattajta u ħanitfaħħa wkoll. Tek-tek ma. Ħajibda, ħaj tek-tek issa. Isma, kompli l-um tal-Australia, naqra. Itek-tek ma l-ħaxix. Imma jina ma reċi ma dallu l-ħam li ġab ta' voldiri. Taf li dak dejjem iġibinna bil-sejjeta. Mija minn kollu Per-reżempju, il-lobster tal-ġimgħa l-oħra Kanadis kien. Azatti. Il-maskli, il-muscles. Dak skoċċiżi. Skoċċiżi, mux daqsek il-bon. Skoċċiżi, L-oyster skoċċiżi u koll. L-oyster skoċċiżi. Jinda se bandu xi naqra ħbieb minn madwar id-dinja. Madwar id-dinja, iwa. Għax l-ewwel beda jgħidu, għax qed li kompli, l-laħam fresku ġej mill-Australja. Jekk ilu 24 siegħa traveling, kif jista' jkun jibqa' frisk? Dak 3 xhur jibqa' frisk. Ikun sterilizzato. Imma traveling u kol? Sterilized u vacuum pack. Sira batu l-ud. Tintelli flog il-bagħalija. Għara sriħ. Xmandra ta' Sira ta' dandi dak. Minja. Minja. Mela. Mela. Dan ħallu jien għaw jien għala. U meta l-ħaxix jiġi jarta bla kulur, nitfawlu t-salsa ta' t-tadam. Għandi t-salsa ta' t-tadam u bat nitfaħilu. Issa, t-tini ricetta. Mela, l-ewwel ricetta ħna għadin namlu għagġin bil-qarnita. Bħala għagġin ħad użal l-ispagetti. Għadin użal l-ispagetti, jazat. Dak ħalli ħaddej kif inhu. Aħna diġà staqsejna lil Owen, il-missieden tal-programm tagħna llum, Owen Bonnich il-preżentatur. Ta' xogħol top. Importanti nagħmlu għaċċa għall-preżentatur. Diġà staqsejni ħalilna li jħobb kollox. Daħlaq waħi. Ġifi fil-kasa ta' biljett illum, eh? Egnis fl-aħħar tal-programm, ħatilħaq. Mhux nimbottal kulħadd. Mal-closing. Mbagħad kif nitfawlu t-salsa tat-tadam da? Issa nitkellem jiena. Mela, mela. Mela, mela, hi. Le, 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 le. Issa mbagħad nitfawlu t-salsa tat-tadam u ħalli ħetek tek għal jisu ħetek tek bil-mod għal jisu 30 minuta. Salsa. Festa u le ma jkunx fossu dan. Miskejn, minn fuq, ta' tixqasu sabiħ. Filgħodu fil-għaxija, warru f'sinar. Festa u mhux festa. Jibqa' Sebastian. Isma, it-salsa tat-tadam qatt tagħmel apparti jew tista' taqbad tiftaħ bott u tixħtu. Ngħid il-verità, l-aħjar ma din riċetta taqbad bott bil-basal u tew malele. Tagħmel salsa mtekka wkoll. Tagħmel salsa tat-tadam tajba. Ma ħobbi tektek rajtu. Ija. Ma tħobbx it-tektek? Le, ma nħobbx, ma ħobbx nilab mal-kuker. Ma tħobbx it-tektek. U hawnhekk fil-fatt għandi t-salsa tat-tadam lill-estate minn qabel. Kemm immerqa? Issa taqad bil-ħaxix u l-qarnit. Għal kollu s-sittejn xaħġa. Ma vera! Imma s-sara ħajaqat, ħaj. Rajtu xej. Reduction najdu l da. Imma s-sara għamil emmi, xalja mi ċajta, xaħna u nekin kura din ċajta u bina. Et t-tfa ftit ftit. Ftit ftit. U da nibqa nibtfa ftit ftit, ma ta' jieġa jisħon. Sa' kem jirreduċi. Jirreduċi. Ma dak jek lest. Kem nżidu l-qarnit kon ħajlek. Laġin. Laġin umbat. Ma tul il-programm. Ma tibqgħod miegħu Sebastian, hekk jiġifieri tqgħod iżidu naqra ftit ftit xiex. Aħjaru. Jekk ħallih inħaraq. Ġieri ma tistax per każu tmun toġħol l-għod. Tittoqgħod miegħu. Eżatt. Ma li rid ngħidlek jisu bħal riżotto ġifieri. Le m'hemmx għalfej. Jekk trid tista' titfgħu kollu f'daqqa u tħalli etek. Etek, imma jekk tagħmlu naqra. Ma jkollok riżultat ta' ħjar għax inti mhux qed tkessħu l-oġġett. Eżatt. U jerġa' jrid jisħon, hekk dejjem sħun, sħun. Tomit tiegħu il-flavors joħorġu. Joħorġu aħjar. Diki. Proset. Mela, it-tieni riċetta ser tkun The Compass Beef Burger. Beef Burger. Tajjeb. Di għandi l-ċanga li nagħmlu aħna. Għalax naqra ta' ċanga ġabinna dal-ħin. Nimmin sjawa darbtejn. Bħalissa hemm ħafna telespettaturi li peress li hija festa jkunu ħadu għana iktar easy biex iqumu llum Agnes. Imma xorta jkunu rridu jippreparaw l-ikla speċjali ta' nofsinhar. Għax illum bħal ħadd.
meċek. Etti verġi dak li jkun forsi anke jinġabar bħala familja, mux normalment forsi għamela matul il-ġimma. Kollok il-raġel ma sa' għaj, kħib sinjura, tkun naqa festa. Il-raġel, it-tfal, u għek. Kollu ma sa' għaj. Inselmu l-dawk li għedin jarawna l-ewwel darba forsi. U kol. Tajjeb. U bħalissa jkun għedin jipreparaw għall-ikla ta' nofsinhar. Mela konsert tgħidilna fuq il-The Compass Beef Burger, it-tieni riċetta li ser nagħmlu. It-tieni riċetta li nagħmlu hemm il-burger minn sjajnja ċanga friska, ħana me il-parma hem. Il-parma hem. Alright, mela qabel tgħidilna fuq il-parma hem, fil-fatt qegħdin naraw l-ingredjenti huma ftit, perżut parma, il-fogra, tajjeb etta? Fogra. Fogra. 150 gramma kapulja tal-ispalla ta' ċanga friska, dik li ġibna mill-Awstralja. Ok, fil-bagalja. Salad u ta' dam. Salad. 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 Bil-Malti. Għandek il-lipstick. Salad. Thank you. Salad. Poġġej ta' kien ċarġ. U panina. Ewija. Tala. Ewija, tala. U għilla ma snin, allura. Ma poġġej kien ċarġ minn xi ħaġa, mela, darba. Skużi, ta' jekk inti qiegħda hekk. Jiena minn hawnhekk kif nista' nara il-lipstick ma' snin. Għandek raġun. Oħra u nisomtok. Proset, ejja, kompli. Mela, kont tejtna fuq il-birge. Mela, għandi il-parma hemm ukoll. Il-parma hemm ħanamlu ġol forn. 180 grad u jisu nixxu 5 minuti sa kemm jikkrispja naqra, jiġi jisu krisp. Mbagħad il-fwagra jisa kemm. Il-fwagra spegħanna x'inhu l-fwagra. Fwagra jew fwitt tal-gus jew fwitt tal-papra. Fwitt tal? Tal-gus jew tal-papra. Alright. Il-fwagra l-importanti nġibu ħrum temperature qabel ma nsajruh, dak jista' qed issajjer fil-it steak rare. Alright. Taġen jaħraq u kemm ittieħ il-kulur minn barra. Alright. Mela fit-tieni parti se naraw il-burger. Qabel nikkonkludu qabel immorru għall-ewwel riklami, tajjeb, ser naraw kif qed tiġi ħanidlek it-salsa tal-aġin bil-qarnit. Żomminna naqra hekk ħalli d-direttur nagħti merħba lil Jason Busuttilli anke llum qed jiddiriġi l-programm tagħna Espresso hekk qegħdin naraw l-ingredjenti ta' The Compass Beef Burger u dawn huma it-salsa ta' kif ġejja propju l-aġin bil-qarnita Mediterranja friska. Nagħti merħba lil Jason Busuttilli fuq is-sound illum għandna lil Bjorn Bonnet, għandna lil Garrett hawnhekk magħna, lil Dillian u lil Janice. Ġenis, għednejt tajjeb, għanna marra. Illu, ejwa kont għanejdlek. Għanna marra. Għanejdlek importa jek nejt, għednu għos l-lum, għanna marra l-ewel darba. Ġil, għanna nisajaħt mull-għan ta' Ija, ma l-għanna zom da' xej, kemmi li nġijin, kamra men, dejjem men kienu, l-lum għanna kamra wuman. Aħna fil-fat minħabba l-ugwal jgħan sajdlom kamra persons. Eħe, nettifem. Kamra men u kamra wuman, mux xoħ. Ullum, peress li festa tajnilu, festa u allura maħna għanna l-George Flock Peter Paul. Tajjeb, allora jekk xi kultant isimgħu xi daqqa tajba, ejdu George qed jitħaq għax dabħanna jħobb jitħaq. Oh, jitħaq. Ejdu George qed jitħaq wara l-kameras. Sieħ bi Sebastian George. Għandek kik ismu, eh? Għandek George ukoll wara bestien. Sebastian George. Wara bestien għandu George. Għandek minħal qormi. Għandu minħal qormi, eh? Id-direttur tagħna minħal qormi, eh? John Knowles. John Knowles. Sebastian George. Mela. Kemm l-inna hekk ara George. Ftit rikla, Sebastian George. Ftit riklami u mbagħad niltaqgħu ma' Owen Bonnici u għandi ħafna mistoqsijiet preparati għalih. Omana. Erba' tiegħim fis qalija mill-24 sa 28 ta' frar. Apparti minn xiri fis-swieq ta' Katania u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brilju tal-Karnival faċ-Ċirreale. Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqwa. Se nżuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' brilju kull filgħaxija. Huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 9072.
Imagina casa, inspired by imagination. Fireplaces mill-isbaħ m'għandhomx bżonn gas, ċumnija u lanqas elettriku. Kemm jitwaħlu dirett mal-ħajt ishom frames, tista' wkoll tpoġġihom ġol gypsum boards jew inkella ġewwa l-unit. Tajbin għall-minibati bis-sinus, allerġija għaliex ma jagħmlu l-ebda rieħa. Mamulin ġewwa l-Ewropa bl-ogħla kwalità. Fireplaces TUV certified u jsaħnu. Irrikorru Sansors 231 Nashar Road Birkirkara, faċċata ta' Smart Supermarket jew żuruna fuq Facebook. Jekk għandek proprjetà għall-kiri madwar il-gżejjer Maltin għall-Btala, u importanti li din tkun liċenzjata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Kemm jekk qed tikri permezz ta' aġent tal-ivvjaġġar jew operaturi turistiċi, u kemm jekk qed tirriklama fuq gazzetti jew fuq siti tal-internet, inti obbligat li ġġib il-liċenzja. Minħa l-oħra, jekk għandek proprjetà liċenzjata, tista' tgawdi minn diversi benefiċċji, fosthom tnaqqis fit-taxxa minn 35% għal 15%. Jekk inti qed tikri, għati semek billi tkun żgur li l-proprjetà tkun liċenzjata. Flimkien, nistgħu niżguraw li t-turiżmu f'Malta jkompli jissaħħaħ fil-kwalità. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żgur l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela xempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Benefit from our low season rates this winter and visit Sicily with Virtu Ferries. Prices starting from 75 euro per person, light vehicles 80 euro, kids go free. Go for it. Terms and conditions apply. Light over the seas with Virtu Ferries. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali biex infakkarkom kemm huwa importanti li meta tkunu ser tixtru f'wieħa tagħżlu f'wieħa tad-ditta. U allura nissuġġerilkom Paul and Waters The Perfumery. U la ser nitkellmu fuq Paul and Waters żgur li ser nitkellmu fuq l-offerti speċjali u fuq l-aqwa f'wejjaħ. Tixtri x'tixtri minn għand Paul and Waters ser tgawdu minn roħ speċjali, roħ ġenwin kif dejjem jagħmlu ta' Paul and Waters. Mhux hekk biss, għal ftit ġranet kważi l-fwejjaħ kollha ser ikunu bl-offerta. Isimgħu din, tixtri f'wieħa u jagħtuk ieħor nofs prezz. Nerġa' nirrepeti, tixtri f'wieħa u jagħtuk ieħor nofs prezz. Sowa smajt, meta tixtri żewġ fwejjaħ, l-orħos wieħed minnhom ser tixtrih nofs prezz. Offerta li kulħadd qiegħed jistenna u bla dubju din issibuha biss minn għand Paul and Waters. Mela bħal dejjem ħudu l-parir tiegħi u żuru l-ħwienet ta' Paul and Waters di Perfumery li jinsabu l-mosta, ħall-qormi, raħal ġdid u l-fgura. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size Dorsal Elixir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Grazzi li segwu Espresso anka illum propju fjum ta' festa, ħna xorta waħda nżommu l-appuntament tagħna magħkom. Kif għednilkom qabel morna reklami fil-waqt li nirringrazzja lil dawk kollha li jissapportjaw il-programmi ta' One u dejjem għamlu użu minn dawk kollha li jgħinuna biex inwaslu il-programmi tagħna li jżommu lkom kumpanija minn kmin fil-għodu sa tard fil-għaxija. Magħna għandna lil Owen Bonnici minn Show Off.
TV مux sowitov. Jinaħallejta tejtu li ma dik tħawwad naqra li jammulaw. Sajdwila bil-mutil-mota tuħdejna. Bonġu għawil, grazzi li tinsaf maħna. Isbani, ismek illum huwa assoċjat ma' xandir lokali. Jina għamilt naqra l-kalkoli waqt li kontet nagħmel ir-riċerka fuqek. Illi xi 15-il sena ilu preżentajt l-ewwel programm Primetime. Jistajkun. Imma ġifri l-ak iktar meħ 15-il sena fil-xandir? Bdejt ma taħelli 19-il sena, għandi 33, ġifri. Ġifri su għemmedin. Għemmedin. L-għol program Primetime ti, emmin t-bdejt minn Bugs.net? Konna bdejna, kien program ta' tfal, kien Minibugs. Minibugs, all right. Unbat wara konna bdejna Zinners. Eżatt, dak l ewwel program Primetime li sib tiena, Zinners. Ġifiri, ilek xi 14-15-il sena biwer. Kif bdejt? Kif iddeċidejt li tidħol fix-xandi? Ta' kont naħdem irnella Movie Park jien li kien Theme Park mal-Film Studios. Kien kont immur. Mela, mela. Għaxin noqt il-kalkara. Allora, viċina li. Ta' dik l-età l-lom u l-missier kelli xi 13-14-il sena ma' ħamur sar irnella Movie Park. Mela, mela, mela. Kien sabiħ, eh? Ħafna, jien fil-fatt bdejt naħdem fl-aħħar sena tal-operat tiegħu dak il-Theme Park. Kont għadni l-Junior College, kont għadni kemm l-essel ewwel sena u bdejt naħdem hemmhekk. Ovvjament il-ġenituri ma rridux nieqaf mill-iskola, però jien minn dejjem kont naqra siebsa, waqaf tmettilhom x'għedt issa l-għan niġu biex nerġgħu nibdew tipo il-Junior College f'Settembru qed tipo baħt sew. Kont samlu animation wet. Eżatt, eżatt, shows kien ikollna differenti, kien xogħol li vera kien għall-qalbi dak iż-żmien. Imma bil-fortuna tiegħi f'Settembru kien tawna redundancy, ġifieri jiena waqaft mix-xogħol. Waqaft mill-iskola, waqaft mill-Junior College, u f'Settembru mbagħad tawna redundancy, jiġifieri mhux tal-li illum rid ngħidilhom li ma se nkompli l-iskola, tal-li qed illum kkaċċawna x'Theme Park se jagħla. Mbagħad minn dak iż-żmien hemm dak iż-żmien hemmhekk konna nagħmlu l-puppet shows u kienu ippoċewna biex nibdew programm fuq stazzjon ieħor li kien Minibugs dak iż-żmien. Dejna minn hemmhekk. Għat minn għamak minn ħagġa ġifill l-ħar. Għamil diversi programmi, diversi solijiet. Fuq YouTube għandek jisu sawri l-tijak. Għasina tħalt nara naqra li jizbor ħafna mis soli għamilt sa' qabel bdejt xowa. Fiġifi sa' qabel. Sa' sena li għaddit. Sa' sena li għaddit. ħana raw ħnaqra. Ta' jieb u ma' t-tkelmu dwaru. Walura biex jiċċajta u jiġdu li saqajja, kienu edin jajdu li waqt il-parata nispiċċan għanna l-soldati flok, minxi u. Mi għarro sono entrata in questo albergo dove c'era i marti tutti loro. Mi hanno chiesto, ma domani a che ora possiamo cominciare? Mellemmek dorna naqra dawra ma ħafna xogħol li għamilt. Meta toqgħod tarahom hekk tgħid
Ara kemm għamilt produzzjonijiet u vintajt uħloq taffarijiet vera. Veru, ħafna mill-affarijiet mhux tinsi, ma mbagħad la darba terġa' ta' Rom, terġa' tifriska l-memorja u terġa' tiftakar fihom. Oh, inkulħadd jaf li kont parti mill-grupp Zoom minn dak iż-żmien li żuwa għaf u mbagħad intqbad titraqa rasek. Triq li biddilt l-istil tiegħek kompletament għalmenu kif rajtek jien. Min dak komiku għal dak aktar serju, aktar stylish, ġifieri pass aktar matur fil-karriera tiegħek. Ara jien nemmen li l-ħajja sabiħa x'tevolvi u għax tinbidel u dak li tieħu gost tagħmel meta jkollok 18 sena 20 sena. Nemmen jiena ma nħux gost nagħmlu meta għandi 30 sena u dak li nħu gost nagħmel illum il-ġurnata li għandi. Ma kien hemm żminijiet fejn kont tagħmel ħafna karattri, ħafna kostumi, kważi kważi ngħid ma kont tistħu tagħmlu xejn. Fir-realtà il-ħsieb tiegħi u kif inħares tgħid l-affarijiet jien huwa li għal dak iż-żmien għal dik l-età li kelli tgħid li x'inti tgħid minn xi wieħed xejn minn xi wieħed kbir, però nħoss li immaturajt ħafna iktar minn dak iż-żmien. Kont iħossni tajjeb nagħmilhom dak iż-żmien dak ċertu tip ta' affarijiet, però tgħidli x'nagħmilhom minn il-ġurnata. Apparti milli nemmen ukoll ħafna fil-mod li l-komiċità teatru u t-television u ba' arti li hemm bżonn li tevolvi taf kif jiġri dak li kien jappella n-nies. 10 snin ilu, 8 snin ilu, jiena b'mod personali nemmen li m'għadux jappella daqshekk għan-nies illum il-ġurnata. Ġifieri n-nies jieħdu gost jaraw affarijiet ġodda, jieħdu gost. Fil-fatt ħa niġi għaliha di li tbiddel għaliex fejn forsi producers oħra żammew programm millum il-ġurnata stabbilew għandhom isem stabbilit u ilhom snin għaddejjin inti se biddilt ma ħa niġi għali aktar tard ukoll. Naħseb inti l-aktar preżentatur maskili l-intervistajt nisa. Hekk niġi. Meta kont tagħmel one night stand, għandek kalkol kemm għamilt intervisti ta' nisa f'one night stand? Ara, ċirka, ara, kull skeda kienu kien hemm ċirka 35 programm, li f'kull wieħed kien ikolli tliet nisa. Tliet nisa? More or less, għax ovvjament kemm programmi fejn kelli iktar u kemm programmi fejn kien hemm il-medja. 100 għal tliet darbietu. 300 mara differenti. Kellek one night stand ma 300 mara. 300. L-aktar mara, l-impressjonate, kifri l-lum li one night stand ma dux xandar u għadda. Ek, kiku tgħid dik l-iktar intervista li ħadd pjaċir nagħmel u l-iktar intervista l-impressjonatni. Ara, waħda mill-persuni l-iktar li laqtuni kienet waħda mill-ewwel programmi kienet fl-ewwel skeda ta' one night stand u mill-ġurnata hija chairperson tal-awtorità tax-xandir, Tanja Borġ Cardona, dak iż-żmien ma kellix ir-rwol li għandallum il-ġurnata, u l-mod kif bdiet titkellem u l-mod kif affronta ċertu diffikultajiet li kellha f'ħajjitha kienu vera impressjonaw u bdejjem ngħid li hija l-iktar waħda li laqtitni. Alla volja kellek nisa internazzjonali f'dak il-programm. Ġifieri. Jien b'mod personali nħu gost ħafna iktar nisma' stejjer ta' ħajja normali, stejjer ta' veru, stejjer ta' ta' nies normali kull wieħed waħda minnha taf kif milli. Mhux ma impressjonawni x'tal. Ma inti għal dak il-programm kont iġib guest internazzjonali, stars. Jiġifieri. Iġibuhom direttament mill-Italja għall-programm, jiġifieri kienu jaslu ħafna drabi, eżempju tnej fil-ħodu, jew tnej wara nofsinhar jitilqu l-erba' kif il-lestu mill-programm. Mhux qed ngħidlek ma tħux gost, ta' ġifieri għax il-fatt li tiltaqa' magħhom jiena f'eżempju għall-argument iltqajt konna stidinna lilhom Amy Winehouse li hija waħda mill-mużiċisti l-iktar li kont inħobbu l-iktar li kont nammira jiena. Ġifieri l-fatt li kelli ċ-ċans nisma' l-istorja tagħha minħal omma stess hija xi ħaġa sabiħa taf kif ġifieri ħadd gost ħafna għamilha l-intervista, però l-istejjer jiena f'eżempju kelli llum Nirvana vera kienet intervista tajba, kelli intervista ta' persuna ta' ġurnalist Faraċi li kienet waslet fuq kienet waslet mill-Libja minn fuq dajsa ma' l-immigranti illegali, ġifieri kienet storja tajba mens. L-ewwel semmejna li jisek skeda wara skeda tbiddel hawn ċertu programmi li lhom għaddejjin snin. Illum huma stabbiliti, anka l-isem sar stabbilit. Għaliex tbiddel? Jiġifieri pereżempju one night stand tagħmel tliet snin biddilt. Le ma x'tiġba minn dak il-programm, ma x'tħoss li l-programm ma jiflaħx iktar, għax inti tkun trid tbiddel, jiġifieri. Le, ħanejli ħara. X'kif tifhem għamma li hawn ċertu programmi li ilhom snin jixxandru? B'mod personali ma jiena xilli x'nagħmilha jiena, fis-sens one night stand għalkemm kull skeda kien fih sabiħ tagħha. Daqskemm kienu sbieħ l-ewwel u t-tieni skeda, ma kontx nħu gost nagħmel it-tielet waħda, mhux għax ma kont niddejjaq niltaqa' man-nies jew kont niddejjaq nagħmel il-programm, però nħoss li l-bidu ta' proġett, il-bidu ta' programm ikun li sbaħ episodji. Nemmen ukoll li jiena ta' persuna kreattiva li jiena u kif jien mamur bħala persuna għandha ħafna
ek dej aċ nekreja għandha. Difrim wa ħnissa naraw illu mbonni ċa xi programm jinn naf li dim. Żgur li le. Ħobbiddel. Żgur li le. Il-programmi tiegħek ikunu rfinuti sal-aħħar, ġifri min jagħti każ. Waħdu jinduna jinna fil-grafika l-preżentazzjoni, is-set, l-istudio, eh, tinvesti ħafna. Tiddejjaq tagħmel xi ħaġa tal-qamel jew kif ngħidu hija ħammorru jew jien nafgħu min jgħidlek l-aqwa li għamilt program. Temmen fid-dehra aktar mill-kontenuti jew id-dehra u l-kontenuti morru flimkien. Ara jien għandi filosofija l-ewwel nett ismu television għal raġuni, taf kif għax hemm bżonn lill-viżwal ikun b'saħħtu ħafna. U jien nemmen issa ħafna nies ma jaqblux miegħi u di eżempju anke jiġri konna battibeħ kell uffiċċju fuqha bejn it-tim ta' produzzjoni ta' show FTV. Jiena nemmen li jekk in-nies mid-dara tiegħu xi ħaġa li hija estetikament sabiħa, eżin sabiħa mhux għax tkun ħelu, taf kif imma smart, neat, taf kif jiġifieri magħmula flimkien kif suppost, il-telespettaturi jaqgħu segu. Jiġifieri jista' jkun lill-persuna ma tibdix tgħid xi ħaġa ta' kwalità daqs kemm tibda tgħid persuna oħra, però n-nies jaqgħu segu. Jekk persuna tkun qed tgħid xi ħaġa ta' kwalità u jew ikollha xara mħarbat u jew ikollok il-qmis mhux maqfula sew, in-nies jitilfu l-konċentrazzjoni u jħarsu lej l-ingravata li hija mhux magħmula sew. Jew lej kif għandha l-libsik fuq snina. Fil-fatt kont se nistaqsikx illum fl-2017 illum m'għadniex nikkompetu ma' stazzjoni ieħor, m'għadniex nikkompetu ma' programm ieħor, illum tikkompeti ma' siti soċjali, ma' illum xi jagħmel programm popolari. Jifri produzzjoni fjakka u tal-qamel. Tajjeb, tista' tkun popolari aktar minn programm ta' kwalità? Jista', jistax, ifhimni hawn ħafna programmi dawk li sejħu trash TV li għandhom li għandhom isegwhom ħafna nies, fintax kultant oġġett tant jista' jkun assurd. Li dak li jkun teqpa taraħ, taf kif jiġifieri. Jew jista' jkun tant tkun xi ħaġa tal-qabel li mingħajr ma trid tiġbed l-attenzjoni. Li teqpa taraħ, però xorta waħda nemmen llum il-ġurnata n-nies taf kif dak li huwa sabiħ, dak li huwa tajjeb ma tistax tgħid li mhuwiex, taf kif jiġifieri. Ma illum li dan huwa solok inti qed nifhem tajjeb. Li programm tal-qamel imur tajjeb, tirrabjak pereżempju? Li jinti naf kemm tinvesti ħin fil-produzzjoni? Iva u le, u taf x'inhi jinti rrabjani iktar li ċertu produzzjonijiet ikunu tal-qamel għax nemmen li kulħadd għandu il-volja u kulħadd ejja ngħidu mhux kulħadd għandu l-volja, kulħadd għandu t-talent, kulħadd għandu l-kapaċità li jkrea xi ħaġa tajba, però mbagħad kultant il-volja ma tkunx qed hemmhekk. Issa jien nemmen li jekk m'hemmx il-passjoni f'kull tip ta' xogħol li tagħmel ta' xogħol. Ġieli jiġri jagħti każ ġieli anke pereżempju naf joħroġ is-servi jew jekk tgħid ma dal program kif mar tajjeb. Jiena s-servi ma tagħmlx tanti każ. Nagħti eżempju. Nagħti eżempju. Ifhem, fir-realtà jista' jkun ukoll li ċertu tip ta' programm ikunu iktar tal-massa taf kif jiġri inti jista' jkollok tip ta' programm li jolqot għall-argument ikbar perċentwalu. Biex nikkonkludi din is-sezzjoni qabel immorru għar-riklami, tip ta' programm li għadek qatt ma milt u tixtieq li tagħmel. Tip ta' programm li għadni qatt ma milt u naf reality show, quiz show, jien naf programm ta' diskussjoni, tip ta' programm li. Jien nixtieq nagħmel programm ħafna, x'inħobb nivvjaġġi ħafna fuq il-vjaġġar, però mbagħad minnaħa l-oħra nixtieq li l-vjaġġar ma nħawdux max-xogħol għax hija l-unika ħaġa li qed tfadalli li vera nirrilassa u naqta' mix-xogħol. Fa tistess li jkollok il-kamera hemmhekk. Eżatt, jiġifieri jekk nemmen li jekk dik għandha ħala wkoll fir-rutina. Jiġifieri il-programm tal-vjaġġar hija xewqa tiegħek imma diffiċli. Imma naħseb xewqa biss ħateqpa hemmhekk. Owen, grazzi għal issa ħamru għal ftit riklam int ħatibqa' magħna llum tajjeb minn hawn ftit ieħor Agnes's Corner naf li tkunu qegħdin tistennew kull nhar ta' ġimgħa li tibatulna ħafna u ħafna messaġġi, speċjalment fuq il-paġna tagħna ta' Facebook qed insemmi Facebook importanti li anke llum, speċjalment dawk li qegħdin iseguna l-ewwel darba li normalment ma jiktbunniex kumment fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, tistgħu tidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook Espresso TV ftit riklami u mbagħad naraw fil-kċina fiex wasal il-koktana. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u Rita rżajna tal-karnival, il-karnival it-tajjeb lil kulħadd. Daħal xejn bil-pirati u qed li ħajar niġi narak. Mela nibdew illum ħanibdew mill-aċċessorji tal-karnival għaliex għand tkun hemmhekk issibu kostumi ta' kwalità li għandhom 10% skont u hemm oħrajn li għandhom 20% skont. Kostumi ġodda, mhux second hand jew antiki, però għandkom ħafna aċċessorji.
Din, per eżempju, jek forse anka ħittu xi kostum intom u tridu xi umbrella, għandna żewġ tipi fil-fatt. Ħanejlek din sabiħ anke attiġijiet. Iva, sabiħ attiġijiet, fil-fatt iżgħu attiġijiet. Għandna dik li tixtara biss għall-prezz ta' 15 euros. U għandna 15 euros ara xi ħlew. Kollha bizzilla u pejli. Mela, ara kuma ħelwi. Ma tant se ssib tixtrihom. Anka xi tiġ fil-ħodu hija adattata ħafna wkoll. Imma aħna ġibnihom għal aċċessorji. Għandna ħafna parrokki, hux vera, nistgħu nuruhom f'minnhom. Mela, għandna ħafna parrokki. Ħanejlek di kont qed niftaħha biex norikom il-kwalità ta' parrokki fini sa dawn huma 1295 dawn il-parrokki. Kważi qisu xahar ta' veru. U kif qed tara huwa it-texture tiegħu huma vera sabiħ. Ovvjament għall-karnival. Għall-karnival. Però mbagħad għandna dak it-tip ta' parrokki li huma vera fancy. U għal kwalunkwe kustumi ta', pereżempju, jiġifieri għal kostumi tal-irġiel, għal kostumi tan-nisa. Tan-nisa he, għandna l-koloriti. L-koloriti, jiġifieri. Ara pereżempju, xara abjad li. Għal kwalunkwe parrokki more economic. Mela, aktar aċċessorji. Mela, di ħanorikom di. Għax di tixtri għal pezza 15 euros biss. Issa di ħanorikom id-dublet, għax id-dublet tagħha mhuwiex trasparenti, jekk forsi jikkonfondejt u s-sat libtu b-sut falax u mażar. Tistaw tixru da d-dublet, libsu għom tajt saħtom u xiflok u tortu l-om par wings, għal pezza 15 euros. Tajt, mela niblu naraw il-kostumi. Mela, mela. Għal xafla ħafna telespettatori kunu jistu jaraw il-kostumi. Mela, daw li senoru kon ħantukom il-prezz, pero mbagħad għandhom 20% skont. Mela dan ara jiswa 39.99. Imbagħad sa naqsu. Imbagħad se naqsu 20%. Iva. Tajjeb, mela. Għandu kostumi kemm għall-tfal kif ukoll għall-kbar. Da vera ħelu dal-kostum. Dan għandu d-dublet, araw kif inhu. Dan huwa tal-pirati wkoll. Pereżempju dan 29.99. Imbagħad terġa' tnaqqas 20%. Infakkar illi l-kostumi huma kollha ġodda, mhumiex second hand, kollha daħlu fl-istokk issa u x'vera rita. Mela, eżatt. Ara dan tal-prinċep, tal-prinċ. Għandek l-aċċessorji kollha, ġifieri inti ma se joqsok xejn f'dan il-kostum. Jiswa 53.95. Però tnaqqas 20% discount, aktar. Mela, tal-Indjana. Per eżempju, ma tkunx tridu tonfqu ħafna flus aħna ssibuna prezzi. Min kollox, prezzijiet minn kollox, kwalitajiet ta' kostumi differenti, dan kull huwa 11.99. Terġa' tnaqqas 20% discount. Issa, dan huwa 13.99 ta' Zorro. Ta' Zorro, kont nilbes ta' Zorro jiena. 13.99 terġa' tnaqqas 20% discount. Da veru kostum ħelu, kulurit ħafna l-karnival, għax il-karnival huwa xi ħaġa b'kollu kuluri 49.99. U dejjem għandek 20% discount fuq dawn li qed norukom. Ejdilhom ejdhom jien rajt ir-riklam ma' wejn u għedtu li għandkom 20% discount. Jekk għandkom falżar, jekk għandkom falżar. U tibżaw għax ovvjament ikun xi daqsxejn il-bart. Allura biex tlibsuhom iktar kowzi għandna dal-kostum verament sabiħ. Dan 36.99 tnaqqas 20% discount. Aktar? Dan huwa ħelu ħafna tal-jun, ara kemm ħelu. Kowzi ħafna bħala kostum u tkollha adattati għal 26.99 tnaqqas 20% discount. U bħak għandkom oħrajn. Illi huma ġol kaxxa biex niftehem. Illi għandhom 10% discount. U dawn huma kostumi kompluti. Kompluti għandek ċertu kwalità fih. Ġifieri meta jiġu għandkom rita tal-Konimex kompluti, mhux se jerġgħu morru x'imkien ieħor. Jiġu ġol kaxxa ara saffrattant għandek anke żarbun. Il-papoċċa ta' parriċċ il-kostum għandek il-mantel, għandek kollox kif qegħdin taraw għandhom drab ta' kwalità tajba ħafna. Jekk tixtuq kostum, jekk tixtuq kostum ta' kwalità pereżempju ara dan x'sabiħ. Ħaniftaħu jekk għax da tapprezza meta jkun miftuħ għat-tfajli ta' rabga maħelu. Ta' Marie Antoinette, kostum ta' Marie Antoinette, kostum għazin. Anka l-maskra, il-maskra, il-parrokka, il-kalzetti, kollox. Ġifri meta tmur għant il-konomik, su t-ixtru, fuq dawn għandkom 10% discount. Il-kostum ħajkun komplut, mux ta' toqgħod mur tiġġa x'imkien ieħor jinnafa l-aċċessorji, għand il-konomik tisibu anka l-aċċessorji kollha. Infakruhom, Rita, malaj malajr, illi anka tkunu miftuħin, il-ħadd. Nartaħat, tiġi. Ġifri dawk li qegħdin jaraw dan il-messaġġ promozzjonali fuq Facebook jgħidu jiena fost il-ġimgħa m'għandix xans immur. Il-ħadd fiex ħin tifqu? Mit-tminja sassija. Mit-tminja sassija. Tajjeb. Jiena li xeqni ringrazzjak Rita talli tiġi hawnhekk u twassal lit-telespettaturi tagħna dawn il-kostumi ta' kwalità alla volja qegħdin fi żmien il-karnival ukoll għandhom id-discount. Mhux vera 10% dawk tal-kaxxi tal-ispallieri li rajna hawnhekk 20%. Morru għand Rita u Konimex. I
imma tissemmez bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela mek rejnikom kif tistgħu tibatu SMS fuq 50615013. Grazzi ħafna illi wkoll forsi dawk li m'għandhomx aċċess għal Facebook issa din jikkomunikaw magħna permezz tal-SMS. Sebastian, x'qed nagħmlu? Qed niskorja l foagra. X'qed tagħmel? Niskorja. Dal-klim jiffittaħħom li dar ta' ġimgħa. Għanni kol dar. Insomma, għandi ta' ġen jahraq ħafna. Tiskorja, x'kelma hi, ġifieri? Scoring, alright, okay, alright. Qed tagħmel. Nipprova nagħmlu bil-Malti, x'inhu bil-Malti. Le, għalmenu, sinjali. Sinjali ġol fogħla. Eżatt. Ta' ġen jahraq. Mela ta' ġen jahraq, Iva. M'għandek bżonn xejn żejt. Għax daw batterji minnu nnifsu. Kif. U mill-ewwel isir, toqgħod attent iddawwar. U dawk l-istijek. Da' sekk l-istij? Eħe. Kulur minn kullum kien minn kull side. Mela, żomm minna naqrek, ħalli jiġib lilna d-direttur tagħna, hekk huwa. Eħe? Tarom? Għamil tisa xibka. Eżatt. Tiskorja. Issa daw. Inneħjhom mill-ewwel kellha jibqa' jduk, eh? Titlef qed raħda kollu minn ġo fieħed huwa u minnu nnifsu. Bekk trid iġġibu room temperature ħalli meta ssajru mbagħad ġewwa ma jkunx kiesa. Fint. Fil-it sejk l-importanti jkun room temperature jekk issajru, rare. Għalli ma ta' taqliħ ġawa. Jibri jek da' sekk l da' sekk. Da' sħa minuta. Għawnek għand il-burger. Li għan affeċ. Għan sajja remmek għax dak il-dak kollu flavoring. Ġifri dan li. Għan użalilu bħala zejt. Mil-fogra. Tajjeb, għat użalilu bħala zejt. Melħu bżar. Mela jek forsi nista' ninkwadraw naqraw nek, ma f'dan li fadlinna. Qed taraq għax dak kollu ġifieri. Xaħam tal-papra u jiġi. Issa tal-fwiet. U ħanaqli l-berger ġo fiha. Il-berger l-istess ħanlija medium. Hawnhekk għandi waħda li qlejt qabel meta konti għad fil-corners l-oħrajn. U hawnhekk għandi parma hemm krispjata lesta. Nerġa' se poddija fuq, ħalli naraw, eżatt. Mela għandna burger tiġajja lesta. U għandek il-parma hemm, diħa tħallija medium. Inta qaba? Isma, ħantelfek sekonda, sa' dan it-tadda għadni għetna razzal, sa' t-tektek għonek, u xej. Dik kważi l-esta. Dik ta' ricetta li għamilna ktar qabel, ta' ħbib, tal-ġin frisk, li f'dan il-kasa ġin ħan użaw spaghetti. Mela l-berger, għettiku l-kulur u koll. Tu għal-kulur. Issa, l-arnit għandi naqra time, għanżidu fl-axħar. Li żżid naqra fresh herbs fl-aħħar tajjeb għax jerġgħu jiġu t-tomit tagħhom joħorġu aħjar. Għan naqra fresh thyme u għan nippikja naqra fresh dill. Ix-xib. Ix-xib. Id-dill. Xib. Ix-xib. Hekk għandi x-xib u li ħanagħmel jien ġiġa żoq tal-melħ u bżar, għandu bżonn iktar melħ, ħan nissiżen jabdaq xejn parmiżan. Fajn naqra parmigian? Parmigian. Il-parmigian huwa six flavor tagħna, li umami. Fint? Li sibu European food, sibu fil-parmesan u veal stock. U sibu fil-Asian food. L-oyster sauce, fil-daw, għandek il-six flavor. Hawnhekk għandi il-burger. Mela dal-waqt għalikom it-telespettaturi li naf li tkunu għedin tistennew Agnes's Corner. Tinsiex li ti t-introduċija, Sebastian? Għalma namlu kull nar ta' ġima. Dal-waqt Agnes's Corner ma' Agnes Pandolfino
u Owen Bonnich illum. Tal-berga l-esta, kemm ħaljat istrieħ. Daqshekk jiġifieri l-berga? Kemm ħaljat istrieħ. Edda naqra l-għad bajjin. Mhux daqshekk, ta'. Alright. Ija dejsa medium rare, imma pers li taġen jaħraq hekk u sħuna tibqa' sir. Inkella jekk issa jara medium u twaqqafha tiġik medium well. Mela, għan-nom tal-telespettaturi tagħna ser nitlob id-direzzjoni biex jerġa' jagħtina naqra l-ingredjenti tar-riċetti li qegħdin nagħmlu llum. Ser nibdew bl-ewwel waħda, l-aġin frisk bil-qarnita mediterranja. Fil-każ tal-lum qegħdu nużaw propju l-ispaghetti aħna. Għandkom bżonn il-qarnita, it-salza tat-tadam li qed ittekteka hawnhekk dejna, karfusa, basal, tewm, werq aranda, melħu bżar u għaġin frisk. Issa tfajt il-parmiġġan ukoll, hux hekk miegħu. Eżatt, tfajt nara parmiġġan qisu bħala melħ għal seasoning. Okej. U dak issa kemm insidu l-ispaghetti u jkunles. U jkunles. Tajjeb. Mela, ser naraw ukoll l-ingredjenti tal-burger, the Compass Beef Burger, għandek bżonn il-perżut Parma, illi qed għamlu naqra crisp u xek il-perżut. Għandek il-fogra li rajnieh jagħmlu ukoll li ħa ftit ħin inqas minn minuta, il-150 gramma kapuljat tal-ispalla taċ-ċanga friska. Issa ovvjament tista' tuża kapuljat jekk tuża talon aħjar. Alright. Fimt, għax kapuljat hemm ħafna tista' jkapulja anke sa ħajn imma mbagħad ma jiġix tender il-laħam tiegħu, fimt? U mbagħad hemm salad u tadam u l-panina. U l-panina brioche. Dak se żidt xi ġobon? Le, dak il-ġobon għal mal-aġin. Alright. Mela le tafal fejn ngħidlek jiena jista' jerġa' jidħol naqra lura sur direttur tagħna, grazzi hemmhekk illi orejnikom dawk l-ingredjenti tafal fejn għax jiena ndija ftit naqra ġobon. Jimporta? Issa niklu waqt ignis iskun. Dawn il-brioche li għandhom speċjali għalina. Issa ħadd naqra sakemm titkellem inti ħabib tiegħi. Tkellem. Issa ħadd nitkellem. Dawn li għandhom dawn nagħmluhom aħna għandna l-bakery tagħna stess tal-restaurant fejn naħdem jien. U namlu l-ħobs aħna. Wej, ma tistax il-panina li trid. Ija, eżatt. Ma għalina. Wej, ma għalina. Ma speċifiki. Għax kollox homemade. Orret, għax kollox kif irid hu da. Nismani. Għajdlu. Wasalna dak il-moment li minn ġimgħa l-ġimgħa tkun qed teċita ruħek fuq. Wasalna dak il-moment li minn ġimgħa l-ġimgħa Daqt nibda noħlom fuq. Vera, jeċita ruħu. Ma jeċitax ruħu biex jiġi sajjer hawnhekk, ma jiddiqax bil-kamera, imma dalħin jeċita ruħu. Sinjur, wasalna għal Agnes Skoner. Allura se nħalli kollox f'idejn Agnes jien Pandolfino li tinsab in-naħa l-oħra. Però, bħal ma nagħmlu dejjem, Agnes Skoner jintroduċiha the one and only Sebastian Mifsud. F'idejk, sinjuri, sinjuri. Agnes Skoner. Tlaqna. Nselmilkom għal ħajerġa. Et fejlu? Ek. Għax id-darba l-oħra kamilli wkoll. Id-darba l-oħra kamilli wkoll. Iwi, għaf naqra. Ċapċaplu. Illum, Agnes Skoner, number 7. U l-mistieden qed fejlu l-music jew baxxilu ħafna. Ħajma. Il-mistieden tal-lum Owen Bonnici. Kif inti Owen hi? Jiena tajjeb u inti? Jiena tajba wkoll meta ma jtunix kedet daw. Inti ħanejlek prova hekk ta' tixkas u ħallihom. Nipprova nibblokkjom tejn. Eżatt, eżatt, eżatt. Inti għandek experience iktar minn fit-television. Taf tigwidani hija. Isma, inti Owen Bonnici tal-programm Show It Off jew Show Off? Show Off, Show Off. Show Off TV. Show Off, dako, dako. Qed nagħmel enfasi li inti Owen Bonnici tal-li tippreżenta l-programm għax kieku tafx kedda ħadd
kif jajdu fissomom, to the power of two. Għalix? Oh, għax dak iċċoċ wej. Għalli ġej Owen Bonnici. U ma għallix xmin? U ma għallix xmin, u jena tħad fil-Bugin, u kif jirrifetta ġej Owen Bonnici. Daw jitilaw li l-ewel matela tuħux fastidju, ma l-ewel matela l-ministru. Eh, mxak għax ikun iktar fl-ħbarijiet minni. Fimta kif? U għalħaq dajt niktab jien u namel dan preparata għamistoqsijiet u reċerka u sabaħu dalam u da. U mbagħad f'daqqa waħda għalli għax dak ta' ġej li jkun fuq il-da. Xawaf. Oh, xkedda, ma konċ amjuż, eh? Inti sman, min juħsib il-paga, u? Tijak? U juħad l-uħsib il-paga? Ma naf, xaqa ta' fliqqa, snaf. Inti fil-kas issaq kellem naqram min juħad l-uħsib il-paga, u forse jaxsab għalik doppju. Mela, da' suppost tuħu l-paga tal-li ta' għamlu. Xinu, da? Inti titħallas. Mela. San irranġak, wej. San itħattu għara, ta? Ullum, doppja. Et jajdu li doppja. Mela, x-festa, u? O, festa. Anzi, inti ma tamiex program il-ħat, ta' xkuħu tkun festa u il-ħat, tiġi triplaw kol. U kol. Mela. Sabni għadni ġeja mill-Australia u għalli ħantik exposure. Misma, dak jista' jkun li fl-aħħar mbagħad tik bonus. Ja, billu. Forsi qed ifaddallek u biex imbagħad tieħu gost bihom. Ja, billu, għax trabili kollu, isma. Nisma. Fejwas, omi kif tħawwad sirt naf li titħallsu. Ħare, għandkom lonien. Ukoll, ukoll. Nsa nitkellmu wara x'in ma nikkonċentrax. Ħares, inti ġuvni tal-affarijiet tiegħek tidher ħafna. Hekk tidher? Ma nafx naħseb, nispera. U meta kont qed nagħmel find out fuq l-internet, insomma, kif sirt naf li kellek programm jismu One Night Stand? Oh, kem ħatta bi kbira win hi. Spanik light. Imma dak inti qatt ma rajtu mill-Awstralja. Le, qatt ma rajtu. M'għandu xejn x'aqsam ma dak li qed taħseb int. Għandu ngħid, imma l-ewwel ix-xokk ħadtu, imma issa billi ma kandux x'aqsam. Ix-xokk ħadtu. Dik kienet naqal intenzjoni wkoll lin-nies hekk fil-bidu tihom naqra xogħol. U tihom qatar rnexxielek, rnexxielek u ċempilt il-wej għatlu ma għatlu Santa Marija. Għatlu dak bekammu pasta, għatlu kif spiċċat Malta, il-valuri ma baqax u sej, u ninkwieta u nippanikja. U mbagħad bad li naqra linkijiet minn fuq il-bub tiegħu tal-programm hekk tiegħek. U jaħsra ma kien fih xejn harmless, vera, ma kien fih xejn pasta, kien harmless. U vera sabiħ, jaħsra. Mela, mela, mela. Tu kont Malta, dak iż-żmien forse kont tkun mistiedna. Kont istedinni x'aktar. Għax issa personalità hu inti. Eh, taħseb iwa. Mela, mela. M'għandix nidher ħafna tajjeb. Ma nismalaj jsiru jħobbuk. Vera? Mela, mela. X'emra rak ma ħobbuk lilek, għażistu television. Jista' jkun imbagħad l-effett ikun bil-maqlub. Tajjihom, fimt allura. Sewa. Le, l-imħabba ma tikbirx daqs kemm tkun ilek, le. Ġifieri, all right, ftemna. Ħares int bil-birgu. Minn Bormla proprja, noqgħod il-birgu. Toqgħod il-birgu. Inti taħbad it-tieni guest ta' Agnes's Corner li toqgħod il-birgu. Veru? Ejwa, qablek kellna lil Trevor Mizzi ta' klassi għalinna. All right. Issa dak kien għalinna li joqgħod fuq it-toqba tal-birgu. Eħe? Inti għandek x'taqsam mat-toqba? Le, jien m'għandix naqsam mat-toqba. Ommi għandha x'taqsam mat-toqba, x'ommi toqgħod fuq it-toqba. Jien mhux mat-toqba, jiena fiċ-ċentru hekk. Fiċ-ċentru tal-birgu. Jien fil-kollakju noqgħod niġi. Fejn toqgħod inti? Fil-kollakju. Kollakju x'inhu għamilli naqbu gil. Il-kollokju hija l-erja tal-kavalliri u tal-birgu fejn il-bereċ kollha l-erja l-iktar antika tal-birgu. Sabiħ, somma l-birgu kullum kien sabiħ ta'. Ħafna. Għax biex id-diskors ikun sewwa di diġà qed ta' dar boħra. Isma' Malta kollha sabiħa le? 100%. U inti li għax l-Awstralja tista' tgħid iktar u iktar. 100%. Malta anke l-Awstralja sabiħ, imma Malta nħobba home u home. Ħares sibt li trat tiegħek, allura mela mhux fit-toqba kont ta' wara. X'inhet forsi kont qed todos fit-toqba. Le, mhux fit-toqba. Jiena dak taf x'inhu. X'inhu dak? Jiena nħobb naqra il-gadgets aw ħafna daw l-affarijiet hekk jinnaf biex tuħu r-ritratti. U x'rajt xi ħaġa li tista' tuħu r-ritratti taħt l-ilma. Eżatt, u bħat-tfal nagħmel jinnaf xarej nifraħ biha, mbagħad daqshekk ma nużaħħiex iktar. Inti għandek girlfriend. Imnalla ta' għax ta' mel xarej. U tajdi la ċaw, roħi. Jista' jkun li għalek, kumma, na? Imma ħasra ta' ġuvni bħalek. Ħares,
attor u prezentator pravu mens, inti. U tagħmel il-baledans ukoll? Le. Le? Le. Tuktob il-fejx il-bok tiegħek dal-letrat jien. Ma dak wa. Misleading the public int. Dak wa. Dak one night stand. Kienet dik kienet mistiedna mill-Lebanon. U kienet belly dancer. U dik taf xam interessanti fuqa. Dik ma rettejx ġo xram, għamlet seba' xhur ġo xram, ma titkellimx. Ma titkellimx. Kun jaf id-dan di hemm jibatni, id-dan di raġel. Il-raġel tiegħek hemm jibatni. Jibatni, jibatni. Kemm taħseb li naxxellek tagħmel, ma titkellimx. Ma nafx ta' meta nkun rieqda. U anke meta nkun rieqda għandi kun nitħaddet. Isma'. Attenta x'tgħid il-verità meta tkun rieqda u titkellem. Mhux dejjem ta', ġieli newden. Tewden. Dal-aħħar konna kienet ikonna l-gestijiet mill-Eurovision. Inti fit-2010 kont ħdimt tikkummenta fil-diju, fil-red room. Green, fil-green room jgħidula. Green room, jgħu għandak raġun, għax il-red room dik ta' 50 Shades of Way, ju. Ma nafx, ma rajtux jen. Mara fejna. 50 Shades of Way, issa għandek kun ħareċ id-darker. Jow, ma nafx xinu, ma tafx xinu 50 Shades of Way, jint. Le, nafx xinu, ma qatt ma qrajt, u ma nafx fe. Biex nkun onest, mek darba waqt il-programma mill-tgaffu flokett 50 Shades of Grey, qed xi 30 Shades of Grey u 20 Shades of Grey, ma konċ taf in-nifs. Għalhekk donnok inħsad kif rajt il-poster. Le, ma konċ naf biha dik għax fuqha kont ngħidlek. Inxift waħdemela. Imma aħna nħobbu li dak li jkun inżommuh komfortabil ta' min jiġi, inżommuh komfortabil. Issa Agnes is Corner, daqxej Corner, waslet fit-tmiema hi. Issa jirġa' jiġi jkompli miegħek wejta. Mbagħad nintaqgħu għall-pranzu. Ibqa' magħna hi. Agnes's Corner tal-lum dejjem toqba taqbad, eh? Vera. Dejjem toqba. Għax innotat li Reġanda mistieden ieħor mill-Birgu, joqgħod il-Birgu insomma, u dejjem toqba tal-Birgu taqbad. Taqbad meta tkun taf il xi ħadd mill-Birgu. Grazzi Agnes. Issa bqa' naqra magħna tajjeb. Għallik jel. Se tikol l-spaghetti jew il-burger, Agnes. Insomma, naqra minn kollox. Naqra minn kollox bħas-soltu. Mela ħbib, ħamorru għal ftit minuti ta' riklami. Importanti li dejjem issegwu dawk kollha li jgħinuna biex inwaslu il-programm ta' Nespresso. Mbagħad inkompli ma' Owen Bonnici u mbagħad finalment niklu flimkien bħala familja waħda. Mhux hekk? Riklami. Nilqawkom għal dan il-messaġġ promozzjonali u għal darboħra nilqa' mejl il Carmenu. Sellim lek Carmenu, grazzi li tinsab magħna u għandna stock ġdid mingħand Carmenu Model Elegance. Allura ħanibdew mal-ewwel bil-manekkini u x'vera Carmenu għaliex naf li t-telespettaturi jkunu qegħdin jistennew, nibdew bl-ewwel waħda. Dawn di l-libsa vera sabiħa. Mill-libsa ħanibdew? Ċeta jista' xi bil-lime green. Tiġet nara l-kuluri vivaċi tal-rebbija jien tal-spring. Mela, unek qed naraw din il-libsa. U mbagħad għandna xejn il-ġacket fuq l-oħra. Fuq l-oħra għandna. Qed tal-istess print tal-libsa wkoll. Wejn. Jiena naħseb dan l-istok ta' light nieħdu jiena u ta' żmien light. Prezzijiet tajbin bla dubju ta' xejn, stok ġdid li għadu kif wasal ukoll għand Carmenu nħeġġiskom biex tmorru mal-ewwel. Jekk taraw xi ħaġa li toġobkom, jew tibatulhom Facebook, jew ċemplulhom. Però l-aħjar li tmorru, vera Carmenu, mela. Xi ħaġa top se kara bdaw jisom toqgħu fuq l-ispallel ara wejn. Anke hemm l-iswed u l-krim inkluż ukoll u ma jlibsu anke size 18 dawn wejn. Ħelwin ukoll. Malla 14 euro daw. Daw kol mumma 14 euros. Għandhom dan l-effett ukoll fuq l-ispallel. Xi ħaġa oħra top sec, ara wejn, fuq l-lejs, u dejjem hemm dal-kaki komplement tagħhom. Mela ħana raw dawn fuq il-lejs li naf li ħafna telespettaturi joġobhom ukoll il-lejs. Mbagħad hemm xi diversità tbielet hekk. Fuq il-kaki. Ministry. U bħalu anke daħalna dal-weġġ ukoll wejn. Għala dawn il-weġġis kemm huma puliti. Kemm qegħdin iż-żraben? Spring. Daw qegħdin għal 22 euro wejn. Ara,
Zommom minnaqrek, zommom minnaqrek, xdija. Hemm il-kaki, il-ten color u l-iswet ukoll wejn. Proset. Għax hekk m'hemmx in-navy blue ukoll inkluż fil-colors. Aħna nħeġġu lin-nies biex jiġu hemmhekk tajjeb. Ħadd dublet ieħor hemm in-navy blue u l-iswet ukoll wejn. U hemm il-liċet ukoll kaki, għax hija fil-moda wkoll dal-kaki. Jiena nfakkarkom dejjem il-model elegance issibulhom minn kollox. Ħwejjeġ casual, ħwejjeġ eleganti, ħwejjeġ oversize, minn kollox. Jiġifieri dak kollu li tixtiequ issibu ħadd model elegance. Daqsxejn tal-bart ukoll wejn ġibnilhom din, il-ġaketta qasirek stil Audrey Hepburn, ħelwa, hemm fuq il-black and white jew fuq ir-roża, imorru ħafna mad-denim jeans ukoll. Mbagħad pereżempju tagħmel xi ankle boots dawn. Daħlu sbieħ ukoll hemm ir-roża mar-roża jew kellha l-iswed mal-iswed. Jisom pigtows għandhom hawn dan hija hawnhekk miftuħ ukoll. Fuq wara miftuħ. Mela, ħanurhom il-jeans. Xi ħaġa oħra. U għal mal-jeans jiddaħlu ħafna diversità ta' blawsi sekkara wejn. Ħelwin ukoll. Hemm anke navy blue. Għal spring ukoll ifittxuh ukoll. Il-blawsis ukoll jibqgħu popolari ma' ħafna tal-ispettaturi tagħna. U naf li jiġu jfittxuhom għandkom għand model elegance ukoll. Ħaġa partikolari qed jisu rep over vera sabiħ da nara wejn. Hemm żewġ kuluri mill-isbaħ għandu għadha l-prezz tiegħu. Għal 17 euro wejn. 17 euros. Kif qed intaraw stock ġdid, però prezzijiet tajbin ukoll. Ilhom dat top vera ħelwin. Dan mill-libsa anke hemm il-ketsu ukoll da issew il-Valentine's wejn hemm fuq l-aħmar bħalu. Ħelwin ukoll. Tkun trid tilbisu xi ħaġa aħmar? Iva. Tal-Valentine's. Issa nirruhom xi ħaġa fuq l-aħmar ukoll tal-Valentine's. Dak li jkun anke hemm il-gift vouchers ukoll għall-mħabba dak li jkun irid jagħti xi present wejn. Dawk jew huma Ħelwin. Jisa xan il-ġeket id-da daċxej twila jek sabiħ. Mela, l-axħar minuta, l-axħar minuta. Għanru għom xie zew xtop, soħrajn. Jek fuq sajziz gbar u koll, għandhom daċxej tal-lejs u koll wara. Xie erba koluri u koll da għwejn. Edin stripes u bil-lejs. Bla dubju, għonek ma nkunux nistaw nġibu kollox Karmenu. Fakrukom li għand Karmenu sibu anka zraben, accessori, handbags, għalhekk inħeġġiskom biex morru għand Model Elegance li nsabu triq San Bastian ħal-Qormi. U triq turisti Buġibba. Nistgħu dak l-offstenar il-ħadd ukoll Buġibba. Il-ħadd jiftħu Buġibba. Ġifier tistgħu tmorru hemm. Għal-iktar informazzjoni dejjem jistgħu jiklu Facebook anke r-renġ ta' żraben hemm. Emmek, jew ċemplu lkom. Jew ċemplu wkoll. Grazzi Karmenu, ta' grazzi li tiġi hawnhekk u tgħaddi dawn l-offerti speċjali lit-telespettaturi tagħna. Ibgħat SMS b'ismek u kull jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbaħ saqqu king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibgħat SMS b'ismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Inkomplu fid-dar ta' Espresso fil-waqt li qed isir l-ikel aħna nkomplu mal-nistident tagħna Owen Bonnici. Dak nies naħseb ġibtek fl-inkwiet wejn. Għalis? U għax sambat nispiega għalek wara. Isma, kif għalt l-ek egnis meta s-semmi u Bonnici? Il-moħħi mur fuq Bonnici il-politiku. Anke jekk fittex Google, ġifier meta ġiet biex nipprepara l-mistoqsijiet ukoll, l-għol ma jitla il-Ministru. Idej hekk dan il-fatt jew ma tagħmilx differenza? Assolutament. Ġifier meta jgħid Owen Bonnici jisom. Le, ma tagħmilx daqshekk. Differenza. Ġilli kien hemm xi statement tal-Ministru jew xi ħaġa li jinnaf xi ħbieb jew familjar jekk jaħsbu għalli qed ta' inti jew xi ħaġa fuq gazzetti jinnaf jikbu Owen Bonnici. Mhux daqshekk, ta' il-familjari u n-nies li jafuni tajjeb ħafna drabi.
Ullum il-ġurnata kif in-situazzjoni, ovvjament il-Ministru huwa stabilizzaw bħala politiku, taf kif ġuru illum il-ġurnata jiena bħala karriera qiegħed stabilizzaw ukoll, allura ħafna tant ma jixxibhux l-affarijiet. Din qajt mal-Ministru Barjoul. Ħafna drabi, ħafna drabi. Ħadd dilek mill-ħsieb li stage name pereżempju, peress li hawn min jgħidlek isma' jiena naħdem fix-xandir jew taf kif dil-industrija. Imma mara ran wara. Wara 18 sena. U le, sa le, le, ma meta konti żgħar pereżempju jew. Mhux daqshekk, ta' mhux daqshekk. Le qatt ma ddiet l-mirra seta'. Xin l-akbar ġufija tijak bħala persuna, Owen? L-akbar ġufija tijak bħala persuna li nervus. Vera? Iwa, ħafna, ħafna, ħafna nervus. Jitlaw li malajr, ma bat jaddi li malajr u koll. Divrek kif jisek, per eżempju, tiħu akbar, per eżempju, da' zek tizbruffa. Eżat, eżat. Ovvjament, iktar ma kbirtu, iktar kemma tematura, iktar tidra li mandek xkun impulsif u bil-atteġġament tijak, ġveri illum il-ġurnata fej qabel l-argument kien jiġri xi ħaġa u naqbad inkteb email eżempju mill-ewwel jew naqbad inġempel. Llum ħafna drabi jekk tiġri xi ħaġa fejn vera nirrabi, eżempju, ġieli anke nagħti ċans ġurnata jew jumej fejn biex niddiskut il-biċċ tax-xogħol biex ovvjament inkun ikkalmajtu għax nemmen li meta tkun kalm għandek ċans tiddiskuti iktar. Ħafna ħjaru. Ekku, parir tajjeb hekk. Li ma tieħuġ deċiżjonijiet meta tkun f'mument ta' rabja. Għax jista' jkun li ma tieħuġ l-aħjar deċiżjonijiet. U deċiżjoni oħra li tallimtni f'ħajti wkoll huwa li jekk taħseb jew jekk tħoss li b'dak li ħatejt jew li ħa tagħmel mhux se tibdel is-sitwazzjoni might as well. Ma tgħid xejn. Ma tgħid xejn. Allura la qegħdin fiż-żif nax jirrabjak l-aktar. X'irrabjani l-aktar jien, ha? Ħanejlek x'irrabjani l-aktar jien. Jien jirrabjani ħafna meta ħaddieħor bl-atteġġament tiegħu jkun egoist u ma qed ixkas lill-ħaddieħor, eżempju għall-argument xi ħaġa li vera qabel kien qed tirrabjani llum il-ġurnata sirt nitħassarhom. Meta nara xaħat iħat isu, n-nizzeli tiqa u jarmi mit tiqa. Eżempju, qabel kont nirrabja, meta nara xaħat eżempju tinsuq wareħ u jamil eżempju, u jarmu l-fliskun tal-ilma eżempju, u jarmu qabel kont nirrabja. Illum il-ġurnata wasalt f-situazzjoni fej sfortunatament sirt nitħassru l-persuna li jamil, għax biex tkun għadek f'dak il-level, biex tkun għadek, skużan il-kelma, injuran daqsek li jintu s-suq tarmi mit tiqa, nista n-immaġina l-komplement ta' ħajtek, x'dix waxar għandek. Għax biex għadek daqshekk ignorant li qed issuq u aktar minn ġottieqa għawejja. Ma tantx tħobb iċ-ċikkulata. Qed ngħid tajjeb? Alright. Isma' mbagħad inħobb ħafna affarijiet oħra. Imma mbagħad tħobb ħafna l-ġobon pereżempju. Iva, taf fissat imbagħad fuq il-ġobon. Kull jum irid noħol nkoll biċċa ġobon bil-fors kull jum. Issa li ma tħobbx iċ-ċikkulata tara bħala privileġġ jew le ġifri hemm min jgħidlek aħ vera allura ma tiqxix ma jew tara bħala xi ħaġa li ma tagħmilx differenza. Ma tagħmilx daqshekk differenza. Isman il-man kolx ġobon imbagħad impatti għalih affarijiet oħra. Fim diżempju meta toħroġ nikol qatt ma nord nad-deżerta kważi taf kif il ħellu vera ma jagħmilx bija. Imma nkun kilt hops qabel u nkun kilt il-platt tiegħi u ta' minn kien qed fadal fuq il-mejda. Għax nikol ħafna. Qed tinna li tħobb is-sifer u aktar kien hija tinna li ma tix tħalla tixtieq tagħmel programm fuq safar imma ma tix tħalla tix-xogħol ma dal-passatemp li għandek. L-isbaħ destinazzjoni li żort L-isbaħ destinazzjoni li żort, uff, di vera diffiċli. Ara, l-iktar destinazzjoni li. Sifir f'kontinenti differenti. Iva, iva, iva. Ara, l-iktar destinazzjoni li nħobb u l-iktar destinazzjoni jekk li għandi għal-qalbi u għandi memorji sbieħ hija Thailand. Għax mort erba' darbiet. Erba' darbiet. Ir-ritmu tal-ħajja veru sabiħ. Ma mbagħad Sri Lanka eżempju veru sabiħa. U veru ġbitni għax hemm ħafna affarijiet differenti x'se tagħmel. Il-Kolombja veru sabiħa, Panama veru sabiħa. Issa l-Ġappun nixtieq immur. Il-Ġappun. Ejju, iva, l-Ġappun nixtieq immur. Għax kont se ngħidlek destinazzjoni tixtieq iżżur. Il-Ġappun, il-Ġappun. Qatt ma mort postijiet jidna bħal Ċina. Asia mort, Asia mort. L-Asja mort, għax mort Kambodja, Malaysia, Thailand. Jiġifieri dik it-tip ta' kultura. Eżatt, eżatt, imma l-Ġappun u s-South Korea u l-Korea għandhom kultura naqra vivaġi hekk vera kordjali, jiġifieri għalkemm fl-Asja stess huma pajjiżi kemm xejn differenti mill-kumpanija. Dor naqra mhux ħażin. Għandek kalkoli kemm il-darba rkibt l-ajruplan? Kemm il-darba rkibt l-ajruplan. Jew kemm il-darba żifir tiġri jekk ikollok toddhom il-pajjiżi li mort. Laqsat laqsat m'għaddejthom. U jien inħobb ħafna. Fuq siti soċjali għaw dawk li toqgħod timmarka l-mappa. Taf laqgħat m'għamilta dik. Nistenna mela. U jien ħugost ħafna immur pajjiż, eżempju t-tieni darba jew t-telet darba, għax inħoss li iktar mod mur drabi fl-istess post. Issa hawn min jgħidlek pereżempju la mort ma nixtieqx li nerġa' mur, nippreferi mmur x'imkien ġdid pereżempju, hawn min jgħidlek. Ħafna jgħidu li għedik, jgħidu li hija titlef, jgħidu li ovvjament eżempju għall-argument il-fatt li mort erba' tarbit Thailand kellek iċ-ċans tara ħafna iktar pajjiżi differenti. Veru, però nħoss
للموت كيفاش تايلاند التيني التيلات والربا داربا ما شتش لو الداربا داف كيفاش يناف ارجايت مورت زمبيو الارغمان تايلاند كامل داربا ارجايت مورت ما حبا لك الاش فرا نحب لك الين تايلانديس انت اللورا التغريج فيزيك واندو شرتو امبورتانسا في الحياة كل يوم تياك اكو راجيني مش دايم كونتي اكنتي لا تا مش من دايم كونتي مش من دايم كونت بنيدم سبورتيف يو بنيدم نتخوب دا التيب تا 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 اسبت فيزيكو لا ما تا كنت فال دايم كنت ما نعملو نقرا تريننج جوري دايم كنت انفولوت في شي سبورتس ديفرنت وكل سبورت لي او كوزم السيت ميو جوري كنت نلعب التنس ووتر بولو ما دايم نبدا فتيتوني اف نبدا فتيتوني تنس ووتر بولو تنس ووتر بولو سويمينغ كنت نعمل فيرا البروفاسا اوفيامنت فوتبول لسكولا taf kif ġveri dawk it-tip ta' sports. Però iktar ma kbirt, ovvjament l-arfin iktar mu qegħdin jgħaddi żmien l-arfin ta' kemm importanti l-attività fiżika ovvjament qiegħda tikber. Ma jisu mhux irid ikollok tip ta' lifestyle ukoll Owen, ġifieri għalhekk qed ngħidlek ikkoreġini li mhux dejjem kont hekk, ġifieri irid ikollok il-ħin għaliha, id-dedikazzjoni, l-impenn. Il-ħin trid tagħmlu. Jiena nqum kull jum fis-6 filgħodu biex fis-6 u kwart u 6 se nkun qiegħed il-ġim. Fimt, issa meta ovvjament tkun vera maltemp, se kemm noħroġ minn ġo sodda, ġieli norqod biex ċorsu bil-flok tal-ġim. Biex meta nqum filgħodu kemm nilbes it-track suit u noħroġ, fimt? Imma mbagħad kif dik lar se kemm toħroġ minn ġo sodda, fimt? Imma mbagħad x'inna sar il-ġim dik is-sija. Tibda kmin il-ġurnata tiegħek hawn. Iva, tan nipprova nibda. Torqod kmin imbagħad jew jien niprofa li lejt test il-11 ta' bil-lejn kun riqet, għax jekk indum iktar mill-11 imbagħad ħambati fil-għodu biex inqum. Minn dak li tiktaf fuq Facebook tagħtini l-impressjoni li inti persuna li tħobb is-sajf aktar mix-xitwa. Użgur. Mhux hekk. Tipa minn dak it-tip summer where are you? Imma tip ta' persuna li meta tkun il-kesħa trid is-sajf u meta nkunu f'heat wave trid ix-xitwa jew. Meta tkun isħana nista' nkun minn dak it-tip li qed nera. Ma ngorx. Ġifri fawissu x-xorta, t-preferi. Ara biex nkun onest, biex nkun onest sal-aħħar, l-unika drabi li ngorru mbagħad ikun lejl aħħar ta' Settembru, meta nibdew nirrekordjaw il-programmi, kollok ħafna drabi tilbes ħwejjeġ ta' x-xitwa, ovvjament taħt id-dwal tkun vera sħana, hemmhekk aħna nibda ngħid isma' iġri tikkalma. Jisek iġri tidħol fir-rutina, mbagħad għax nara x-xitwa iktar għandek rutina. Eżatt, imma issa nibdew minn April. Sal-ewwel it-tieni ġimgħa ta' Settembru ma tismanx darba ngor. Mbagħad it-tielet ġimgħa nibda. Poġġi li naqra dawn fl-ordni tajjeb, l-ewwel jiġi dak l-aktar preferut. Il-flus, il-karriera u relazzjoni. Flus, karriera u relazzjoni. Il-karriera. L-ewwel il-karriera. L-ewwel il-karriera. Sissa l-flus u mbagħad il-relazzjoni. Tla l-ewwel il-karriera. Bil-karriera jiġu l-flus, bil-flus ikollok relazzjoni. Inqisek bniedem kif jgħidu l-Ingliżi workaholic. Jien jiena iva nħobb naħdem. Il-ġurnata ta' Owen xogħol, ġifieri wara li tmur il-ġim u mbagħad. Ġurnata xogħol? Ġurnata xogħol minn filgħodu sa filgħaxija. Ma ħanejlek ara jien nipprova nħares lej ix-xogħol illum il-ġurnata x-xogħol għalmen jekk kelli nitkellem fuq joħod li l-parti l-kbira tal-ġurnata, allura ħafna mill-impenji li kolli ta' xogħol nipprova ma ħares lejhom bħala xogħol, anzi nipprova nħares lejhom bħala parti mill-ħajja, parti mill-attività tal-ħajja li. Għax kun tagħmel xogħol li tħobb. U x-xogħol naħseb tiegħek mhux xogħol ta' rutina bħal jien naf mit-8 sal-5 uffiċċju. Hemm ċertu affarijiet li ovvjament ma nħux gost nagħmel daqskemm nieħu gost nagħmel affarijiet oħrajn, naf meta qiegħed nikkrea l-argument nieħu gost ħafna iktar jien naf meta qegħdin nirreħersjaw għall-programm, nieħu gost ħafna iktar milli meta noqgħod bil-qiegħda mal-accountant nagħmel accounts taf kif għandx nieħu gost man-numri. Però trid issir taf kif u at the end of the day. Irid isir kollox. Irid isir kollox. Inbidel meta tikas kif għedna aktar kmini għal-kull nitfa' għal-kull dettall. Tqis dan bħala vantaġġ fil-karattru tiegħek jew żvantaġġ? Svantaċċju, mhux għall-karattru biss, għall-ħajja kollha naħseb naqra svantaġġu. Għax jien eżempju għall-argument għedlek li nitlaq il-ġen fil-ħodu, qatt ma nitlaq mid-dar eżempju jekk ma kunx għamilt is-sodda. Fimt, huma affarijiet irqaq li in the long run. Joħdulek il-ħin. Joħdulek il-ħin. Ma tkun bnidem organizzat, mbagħad mhux ħaġa sabiħa ġifieri. U hija li tkun naqgħod iżorganizzat mhux ikraħta laqas kultant. Tagħti każ ħafna l-apparenza tiegħek. Konxju mill-fatt kif tidher jew bħala personalità pubblika li n-nies jaraw fuq televiżjoni tħossu li hija responsabilità tiegħek li tidher tajjeb? Le, ta' jien naħseb at the end of the day li tagħmel għalik innifsek, fis-sens
Minnix ngħidlek ma nħuġ gost inkommet luq ta' ġili eżempju ta' nkun imsifer ġili nagħmel ġimgħa jew tliet ġimgħat ma qaxax il-leħja. Fint anzi hemmhekk inħossni li qiegħed vera maħtuħ mir-rutina ta' kuljum, però. L-ena tiegħi li nquma nabilsarja sħat ma ħajati kas. Issa dik jiena ma nistax nitkellem fuq. Imma anke jekk tlaqgħet il-bexxa ħaġa li ġalbis tal-bieraħ eżempju. Mela. Le, ara jien nemmen li tagħmel huwa li kien nifsek fis-sens. Jekk ħan il-best polit, jekk ħan żomruh igrumja tajjeb, għalija nnifsi biex nħossni tajjeb. Ħafna drabi, eżempju, għall-argument, jien għandi l-uffiċċju vera viċin tad-dar. Ġifieri kieku rrid, litteralment nista' mmur, jien naf, għal sitta treksut. Ma xorta il-best polit. Però xorta, nbiddel il-best qmis, żarbun, taf. Għax. Itħoss li l-biznes mhu naxxol. Kieku ma taħdem fix-xandir. Qatt tgħaddilek ħsieb li kieku hekk x'tagħmel Fil-prezent? Kieku ma taħdimx fix-xandir? Ara, bħalissa li vera qiegħed titni passjoni, jekk vera qed inħu gost, huwa l-proprjetà qed inħu gost meta jkun hemm ċertu tip ta' renovations fil-proprjetà, dak it-tip ta' affarijiet li vera qed inħu gost, jiġifieri fuq design, eċċetera. Dawk huma l-affarijiet li vera qed inħu gost nagħmel. Però kieku ftit ta' żmien ilu, kont ngħidlek isma' nażel xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-avjazzjoni. Għax eżempju vera xtaqt insir pilot. Jiġifieri dik kienet waħda mill-affarijiet li vera nixtieq. Nalqu malaj bil-fast questions bħalma nagħmlu dejjem. Tajjeb. Mela, bil-leħja jew mingħajr leħja? Bil-leħja. Bil-leħja. U mela. Rutina jew bla rutina? Rutina. Bit-tatu jew bla tatu? Bla tatu m'għandix. Tipproduċi jew tippreżenta? Niproduċi. Birra jew imbit? Birra. One night stand jew show of TV? Show of TV, ta'. Vera? Ija. E-mail jew messaġġ fuq Facebook? E-mail. Fil-ħodu jew fil-għaxija? Fil-ħodu. Ġim jew tara film? Ġim. Ġbejna jew salsetta l-Malti? Ġbejna. Grazzi Owen, nibqa' ma naħalli niklu flimkien sa dan it-tant ħammorru malajr għal birthdays li qegħdin niċċelebraw illum u għada. Happy birthday lil dawk li qegħdin jiċċelebraw il-qsninhom propju llum il-ġimgħa 10 ta' frar, Madeline Degwara mir-Rabat, Martin Grek minn Santa Venera, Grace Paċ mir-Rabat, Mary Grek mill-Klin, Carmela Farrugia minn Ħalta Rxin, Louis Mallija minn Birkirkara, Pauline Grek minn Marsa Xlokk, Paul Grioli minn Ħalkirkop, Ċensina Kakija minn Bormla, Paul Vassallo minn Ħalbalzan, Kate Marmara minn Ħażżabbar, illum il-fwieħa grazzi għal Poland Waters rebħitu, Carmela Farrugia minn Ħaltarxin, fil-waqt li l-kej grazzi għal James Caterers rebħitu Ċensina Kakija. Għada mbagħad is-sibt 11 ta' frar, Marjen Mizzi minn Raħa Ġdid u Katrin Aquilina minn Ħażżebbuġ. Il-fwieħa rebħitu Marjen Mizzi, il-kejk rebħitu Katrin Aquilina. Awguri minn qalbna lil dawk li huma parti minn One Club. Sa dan it-tant ħammorru għal ftit riklami u mbagħad eżattament wara r-riklami niġu biex nikkonkludu il-programm tagħna Espresso għallum il-ġimgħa 10 ta' frar. Ibqgħu magħna. Nilgħakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi qegħdin taraw lil Stellina u allura lawn Stellina ħammorru x'imkien sabiħ u dawn ix-xeni li qed naraw hekk jiena quddiemi sanka tarawhom intom illum se noħdukom l-Awstrija u l-Ġermanja b'mod partikolari għal dan lajt, hux vera Stellina. Fil-fatt dan huwa tul li soltu nagħmluh fis-sajf. Imma billi kien ħafna nies qed isqasuna dejjem isma' għamluh darba flight, ħa nagħmluh ukoll. U hawnhekk id-dati se nagħtihomkom mal-ewwel. Tal-ister huwa mill-11 sa 18 ta' April. Tajjeb. Immorru ntiru tal-Ġermanja, minn hemmhekk ikun hemm il-coach tagħna qed tistennina u se nagħtikom il-prezz mill-ewwel għax għandna offerta verament tajjeb. Mela għodu attenti għall-prezz li ser tgħaddilna Stellina. Ejdin. Mela il-prezz suppost huwa 643 euro. Mela suppost huwa 643. Suppost imma għaliex. Jekk se ċempel bħalissa sentuk skont ta'
45 euros. U l-prezz jiġi? U l-prezz jiġi 598 euro. Mela, jekk ser iċċempel issa, tajjeb tgħidhom isma' jien qed nara dan ir-riklamma wejn. Tajjeb, minn flok 643 ser inaqsu lkom 45. Eżatt. U l-kull ras, tajjeb, u se jinkludi dawn l-affarijiet kollha. Għandek il-flight mal-Air Malta, għandek it-taxxi kollha inklużi, għandek it-transfer bil-coach tagħna, għandek l-akkomodazzjoni għal seba' tiljili fuq bed and breakfast basis ġo hotel ġewwa Bagrajn, il-post fejn aħna noqogħdu, u għandek is-servizz tat-tour leader tagħna. U se mmorru postijiet bellezza. Xi ġmiel, da Bagrajn min iħobb anki forsi jixtieq jara naqrasilx, billi huwa skiing resort hemm ċans kbir li se naraw is-silġ ukoll. Mela jekk inti tiġi iva mhix holiday fuq is-silġ, imma għandek ċans li meta se nitilgħu il-montanja spettakolari. Ħanitilgħu cable car, se mmorru Salzburg. Se morru u kol il-Lake of Gozau li huwa bellezza u kol fej għandek xenarju l-istess spettakolari. Se morru Hallstatt, weħet mill-isbaħ postijiet ġowa din iż-żona. Ha morru u kol dawk li jgħidulom is-Salt Mines. Is-Salt Mines huma post fej aħna se morru taħt l-art, sewa, u hemmhekk ħajatuna tur ta' kif kienu jiġbru il-melħ, tajjeb, fi żmien hemm ukoll cave u għandek boat ride ġo fija. Nista' nimmaġina xi ġimgħa. Min iħobb ix-xenarju, min iħobb jixtieq anke jmur naqra ġo belt, min jixtieq jagħmel naqra shopping għax imorru. Naħseb hija vaganza relax hekk din. Ħafna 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 jiena dejjem kellha suċċess kbir din il-holiday u fil-fatt b'hekk jiena ġidejt li se nagħmilha issa. Għal dawk li ma jistgħux flight. U forsi bħalissa tiġi qegħdin jippjanaw il-vaganza tagħhom għas-sajf. Din ħad tkun inkluża? Hija u għandna ġiex dati verament li nies ifittxuhom għaliex għax l-ewwel waħda hija mis-sitta sa 13 ta' Awwissu. U ħafna min-nies ikollhom ix-shutdown ukoll dik il-ġimgħa. Għal min għandu x-shutdown il-ġimgħa ta' wara jew forsi mhux shutdown anke xogħol jew jista' biss dik il-ġimgħa. Fi żmien Santa Maria. Isimgħu sew minn 13 sal-20 ta' Awwissu ġimgħa li hija ovvjament in-nies iħobbuha ħafna. Hemmhekk il-prezz dik li għandna sabiħ ħajjiqpa l-istess jekk inti se ċempel issa bħal dak li tajna qabel. Jiġifieri jekk jiena niddeċiedi li mmur fis-sajf, għax forsi bħalissa qed nara dan ir-riklam u bħala familja niddeċiedu fejn ħammorru. Tajb taf li kulħadd hawn min jagħmel il-vaganza tiegħu tas-sajf. U jgħidu wara ħammur ma' Sellina l-Awstrija u l-Ġermanja. Xorta jekk ħammur fis-sajf mhux fl-Easter ser nieħu l-diskont ta' 45 euros. Jekk inti se ċempel issa, ċempel issa numru limitat li aħna nabdan id-diskont u inti tieħu lid-diskont kemm se jekk se tiġi mill-11 sa 18 ta' April. Mis-6 sa 13 ta' Awwissu, jew inkella mit 13 sal 20 ta' Awwissu. Mela ħanerġgħu nfakru il-prezz oriġinali huwa ta' 643 euro. Jekk iċċempel issa ser tieħu skont ta' 45 euro kull persuna. Direk sejjer inti l-mara pereżempju, inti l-mara u jinnaf tifel pereżempju. Ma tfal għandna prezzi tanzi. Għatfal hemm prezzi oħra. Iva, iva, ma anke jirħas minn dawn. Proset, mela ħadd ieħu skont ukoll. Jiġifieri importanti li ċempel issa ħalli tmorru għal din il-vaganza Awstrija u l-Ġermanja. Mela il-prezz inkludi. Il-flight mal-Air Malta, it-taxxi kollha, għandek l-akkomodazzjoni għal seba' tiljili fil tmien tiegħek fuq bed and breakfast basis, ġo hotel sabiħa ġewwa ċ-ċentru ta' Bagrajn, għandek ukoll il-servizz tagħna ta' tour leader u għandek ukoll it-transfers. Grazzi Sellina, grazzi li tiġi hawnhekk u twassal dawn l-offerti lit-telespettaturi tagħna ċemplu. Nidħlu lura fl-studio sana u qabel nikkonkludu il-programm Espresso għallum il-ġimgħa 10 ta' frar ħanaraw propju Espresso Notice Board fejn fiha niġbru ħafna attivitajiet li jkunu qegħdin jittellgħu minn gruppi, individwi u għaqdiet. U jekk intom tixtiequ li nsemmu l-attività tagħkom tistgħu tibatulna fuq espresso@one.com.mt. Mbagħad niġu biex nikkonkludu propju il-riċetti tagħna illum u l-programm flimkien ma' Owen Bonnici. Espresso Notice Board. Il-Kumitat tan-Nisa tal-Laqda Madonna tal-Ġilju tal-Imqabba se jorganizzaw High Tea il-ħadd 12 ta' frar fi Plaza Hotel ta' Sliema tluq fis-sija ta' wara nofsinhar mill-Pjazza tal-Imqabba. Għall-biljetti tistgħu ċemplu fuq 7953-95-42. The Malta Philharmonic Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Alan Kirkop b'kollaborazzjoni ma' l-Fondazzjoni Qalb Tfal ser itellu Symphonic Beatles. Mill-aqwa repertorju ta' The Beatles ser jieħdu sehem ukoll Amadeus Choir il-ġimgħa 17 u
u s-sebt 18 ta' frar f'dar il-Mediterrana l-Konferenzi il-Belt Valletta. Biljetti minn booking.mcc.com.mt. Il-kumpanija Shake Dancers ser tella il-ballu tal-Karnival is-sebt 18 ta' frar f'dar Nazzaret ħal Tarxin mit-8 ta' flaxija il-qoddim. Għal aktar informazzjoni u anki għal booking tistgħu ċemplu fuq 9946534 inkella fuq 7990173. Il-kumpanija Hip Hip Hurray ser tella Trolls Crazy Carnival Party bejn l-24 u 28 ta' frar fitri il-Kalkara tal-ġir Birkirkara. Għal aktar informazzjoni u anki għal booking tistgħu ċempel fuq 7934-7834. The Valletta Carnival Party organizzat mill-Malta Children's Choir is-sibt 25 u l-ħadd 26 ta' frar fis-City Theater il-Belt Valletta. Għal biljetti tistgħu titħlu fuq showshappening.com. Il-Kummissjoni Festa Esterna tal-Fgura ser jorganizzaw parti tal-Karnival għat-tfal bejn 4 u 12 sena, it-2 27 ta' frar bejn 10 ta' filgħodu u nofsinhar fis-Sala San Giorgio Preka il-Fgura. Għal aktar informazzjoni u anki għal booking tistgħu ċempel fuq 9952-6354 inkella fuq 7980-9165. Il-kummedja is-sejl ta' Dan u San bejn 3 ta' Marzu u l-5 ta' Marzu fis-sala ser Temiż Ammit l-Imsida. L-Aqda la Stella ser itellu il-musical Evita is-sibt 25 u l-ġimgħa 31 ta' Marzu fit-Teatru Astra ir-Rabat Għawdex. Għal biljetti tistgħu titħlu fuq ticketline.com.mt inkella tistgħu ċempel fuq 9902-15-91. Jekk tixtiequ li nsemmu l-attività tiegħek, ibgħatilna email flimkien ma' poster u d-dettalji fuq espresso@one.com.mt. Mela, nidħlu lura biex nikkonkludu il-programm tagħna, Owen. Tara s-seta għazet. Kettu s-sikkejna fejn. Għallajni għom emme, kimma ma jipurtan. Ma tara, s-sasme. L-axħar darba li mort, waqt li kon noner. Bdejt nizel it-tara, bdejt. Uzvera, dibir bdejt nizel it-tara, ċemmek. Mela, għabel nikkonkludu ma Owen, Mr. Mifsud. Yes. Bestien George. Bestien George. Sebastian George, jismu dak. Lekka. Miba. Bastien George. Ej, dinna sammil, ta' unek jedinna raw inkwadrazzjoni perfetta, grazzi għad-direttur tana Jason Busuttil, li kelli għamilna l-lum. Mela, unek jedinna raw l-spagetti. Unek għanna l-spagetti bil-qardit, imbat il-garnix jaħ da' xejn zaħra parmesan, fresh, dill, xinu? Shipped. Shipped. Lamb sleeve, da ma' fu xinu bil-mati, insomma. Xinu għan? Xejdu l-dill bil-mati. Lamb sleeve u basil. Da' lamb sleeve. Lamb's leaf. Dik ma nafx xejlu l-blingi bil-Malti. Issa mbagħad bil-qarnit stess li għallejt qabel ma il-suffatta tista' tagħmel salad żgħir jekk tritek, tista' tagħmel xi salad kbir. Hawnhekk għandi l-Compass Burger, għandi il-foie gras, Parma ham u. Għax naqra ta' burger dik Owen, ara jirnexxielek xi ddaħħalha f'ħalqek issa nispiċċaw mill-programm. Jirnexxielek mela. U bl-istess ingredjenti li għandi George Burger tista' tagħmel salad żgħir jekk tritha. Sajjom l-istess metodu kifet, għet jena. X'namlu? Nixbru jdejna? Għan għantuk applaus? Applaus lil-koktana Sebastian Mifsud, grazzi lil-The Compass Lounge ta' Triq it-Torri ta' Sliema. Mela, Egni, ser ingrazzja xi nies tiegħek malajr malajr. Thank you lil-Xarmejn ta' Agosti, Triq Furdulis Birkirkara tin il-ħwejjeġ. Ħawwatni! Inti stejdilha fl-Edori. Furdulis! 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 Ta' fej jizi furdulis! Sturħanut jismu għax. Mux minn Malta daw. Ejja, kompli. Insomma, minn essejtu għni xie sema. Għan ringrazzja tijaj sa' kem tiftakar. Ta' jieb għan ringrazzja tijaj. Umbat il-nota li minn flerġa li tinqadda minn kollo, sedi, jizi fit-triq wahda. Elli! Jina li s-sedni ringrazzja l-Antonio's Barbershop il-li juħsib l-istil ta' xari, grazzi optika għannu ċalijiet tijaj, kif ukoll il-Davide Zenti il-li juħsib id-dera tijaj. Agnes, ejja. Ftakartu? Għazek! Ringrazzjom nar it-tnejn, doktor. Ma tella li x-kapx il-karza, x-soltu naqrom jien. Bussen tella u blok il-lu. Mela! Mela, Xarmejn ta' Agosti. Josephine Tarrux ta' mill-Dwifer.
Mari, stodli sibċari xej. Kemu sabiħ. U maruska tal-acting learning station tal-limnin il-reċta. Tajjeb, Owen, grazzi li ġejt maħna. Grazzi li ġejt. Jinnek kolkom li kell nġi kum nar taġema. Tista tiġi kull-jum, aħna kull-jum ikonna li kell. Tajjeb, ma nandu. Divri, tkun hawnhekk ġejt ta' minn xi naqra editing jew ġejt tipprepara l-programm. Fil-11 għaddi naqra sa espresso. Mela, ir-rigal tiegħek ħabiba tiegħi. Ej, dejjem ninsa. Ej, xaru każa. Ej, tingi. Ah, ej, biex tkun isek tarza. Għalija, da. Mela. Hemmen u bil-basket hekk kompluta. Di l ewwel pjanta li ħajkolli d-dar għax m'għandix pjant. Vera. Kontolix, ta'? Isma' dik għandha bżonn ħafna ilma. Għandha bżonn ħafna ilma. Nixtieq nirringrazzja lil Callus Garden Center illi jipprovdinna wkoll il-pjanti. Għandek ukoll ktieb. Grazzi għal Agenda, Agenda Malta illi jipprovdinna l-kotba wkoll The Rise of ISIS. Ma mill-lejl naħseb illum għax ndaqra. Tajjeb, ha. Issa mbagħad hawnhekk għandna. Grazzi għal Chic Craft Studio Bajjana, grazzi Jana u grazzi Jack ukoll it-tifel illi insemmuh kull nhar ta' ġimgħa u tgħid kemm jieħu pjaċir jaqgħod jagħmel rewind to play. Illum ta' sew iju, għallum vaganzi. Daw jagħmlu lna affarijiet personalizzati, hawnhekk għandek quote illi lili qalt li kienet fuq il-Facebook tiegħek. Jista' jkun. Tara? Tal-li ħoru kienet tal-Ministru. Jista' jkun ukoll. Din hija personalizzata li għal għandek Owen Bonnici wkoll. Grazzi, veru sabiħ. Tista' tagħmilha, tista' tagħmilha l-uffiċċju. Aqra naqra x'miex nara peress li qed minn wara jiena. Believe in your mela Owen Bonnici, believe in yourself, have faith in your abilities without humble but reasonable confidence. In your own powers, you cannot be successful or happy. Proced, Graziana, Graziana, grazzi, grazzi u kol Jack u grazzi lil-Chic Craft Studio ta' jebdaw kum matijak. Jina wasalt fit-min tal-program ta'na illum, grazzi li janka illum il-ġima 10 ta' frar propju fjum ta' festa għaziltu li segu espresso, il-kumplament tal-festa tajba specialment lil-Beltin kolla, għana l-taqaw nar it-tnejn fil-9 ta' fil-ħodu. Ciao, il-ġurnata tajba, happy weekend. Ciao, ciao. X'namlu, Agnes, nġibu l-furkatos sekk. Historias de amor, ojos que miran con ilusión, pasiones vividas entre los dos, imposibles. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċi żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. TCTC tal-lim mill-esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi ta' tfal ta' Robotics as-sajfi li ġej, testijiet tal-ICDL kull-jum u opportunitajiet ta' tal-lim individuali ġewwa naxxar, raħan ġdid u għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Erba tijin fis għallija mill-24 sa 28 ta' frar. Apparti minn xiri fis wieq ta' Katania u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brijju tal-karnival faċir reali.
Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqwa. Se nżuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabbrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' briju kull filgħaxija huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 9072. OSS Orthopedic Sleep System. Offerti imbattibbli sal-aħħar ta' frar. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat.